Il-Viċi Sindku tal-Munxar Robert Mallija, elett f'isem il-Partit Laburista, irriżenja mill-kariga u issa mistennija ssir elezzjoni każwali biex jimtela postu. Għall-aħħar xhur Mallija kien qed jassumi wkoll ir-rwol ta' Sindku tal-lokalità e kif is-Sindku eletta Carmen Said tinsab indisposta. Mallija kien wieħed mill-iktar voċiferi fil-Munxar kontra l-applikazzjoni għall proċessar tal-ħmiġ tal-annimali li hija ppjanata mill-Gvern Laburista li ssir fil-lokalità. Fil-fatt, lejn tmiem ix-xahar li għadda, Mallija appoġġja mozzjoni mresqa mill-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista fil-Munxar Damien Spiteri u Paul Kurmi f'laqgħa urġenti tal-Kunsill imsejħa mill-istess Kunsilliera Nazzjonalisti. Din il-mozzjoni kontra l-bini tad-demmiela fil-Munxar ġiet approvata hekk kif imresqa u b'mod unanimu bil-Kunsilliera preżenti u fiha jissemma l-impatt negattiv ta' dan il-proġett fosthom illi kull vettura li tkun qed tiġġordan l-iskart li jrejjaħ trid tgħaddi miċ-ċentru tar-Raħal kif ukoll minn diversi toroq residenzjali tal-lokalità. Dan minn barra l-inkonvenjent li se jinħoloq peress li se jiżdied bil-bost tat-traffiku ta' vetturi kbar fil-lokalità matul il-ġurnata kollha. Tali proġett jista' jwassal ukoll għal detriment fuq saħħet in-nies tal-lokal. L-elezzjoni każwali biex jimtela post Robert Mallija mistennija ssir nhar it-tlieta 17 ta' April.